Il-Bank Ċentrali ta' Malta nida r-rapport annwali tiegħu għas-sena 2025 li jagħti ħarsa lejn l-iżviluppi ekonomiċi u finanzjarji f'Malta u fiż-żona euro. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Alexander De Marco qal li matul is-sena li għaddiet id-deficit tal-pajjiż naqas għal 2.2% tal-ġid nazzjonali minħabba tkabbir ekonomiku sostnut u żieda fil-ġbir ta' taxxi. Għal dis-sena aħna qed nipprevedu li l-ekonomija tkompli tikber madwar 3.7%. Ġifieri minn dak l-aspett il-dħul tal-gvern għandu jkun sostnut. Però qed nifhmu wkoll li parti miż-żieda minn dħul minħabba wkoll li l-gvern qed ikun iktar effiċjenti fil-ġbir tat-taxxi tiegħu. U għal daqsant dan il-żieda fl-effiċenza għandha tfisser ukoll li dawn ma jkunux dħul ta' darba, imma d-dħul għandu jkun sostnut. Il-kap ekonomista tal-Bank Ċentrali Aaron Grech qed ibassar li tkabbir ekonomiku f'Malta jibqa' fermola minn dak taż-żona euro waqt li l-inflazzjoni mistennija tonqos ftit matul is-sena wara li fl-2025 stabilizzata għal 2.4%. Għalli minkejja l-inċertezza internazzjonali u s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani, l-ewwel indikazzjonijiet huma li l-attività ekonomika f'Malta baqgħet waħda b'saħħitha. Il-bank imma għandu kuntatti diretti mal-settur privat, nsaqsuhom mod regolari u mill-ewwel kuntatti li qegħdin nagħmlu s'issa tidher li l-attività għadha għaddejja tajjeb, domanda għaddejja tajjeb ħafna u addirittura kien hemm xi setturi li qed jaraw xi titjib għaliex ċertu attività li kienet issir minn kompetituri tagħna fil-Lvant Nofsani u pajjiżi oħra bħal pereżempju Ċipru qed jitilfu ċertu attività u qiegħda tiġi hemm Malta. Żied ukoll li domanda domestika f'Malta jipprotetta mis-sussidji tal-enerġija u l-fuels. Għal dan qed jagħmel tajjeb għan-negozji li b'inqas spejjeż jistgħu jkunu aktar kompetittivi. Jirreferaw ukoll għat-traħis fit-taxxi għall-ġenituri li fi kliem qed iħallu aktar flus fil-but u qed iwassal għal aktar konsum. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mid-Deputat Gvernatur Rita Xkembri u mid-Deputat Gvernatur għall-Istabilità Finanzjarja Oliver Bonello li fost oħrajn taw ħarsa lejn l-iżviluppi reċenti fis-settur bankarju u r-riżultati finanzjarji tal-bank.